għalinna li għala xeba u għalinna jaf li għala xeba minnem u aħna nafu li minnem għala xeba għax dan meta wastanniħ aħna ma kellu xej. Instab ċunturin bismu illi ibnu stess li għandu 20 sena konferma li mux tijaw, ma nafx kif ġi u jabbismu hemm ismu. Dan mhijiex mental case, joħroġ minn hemmhekk illum stess. Aħna maħniex ħanafdaw iżjed hemmhekk. Aħna batnieh biex ifiq, mhux biex jissawat.